Matul din il-ġimgħa 19 il-laqda żagħżugħa flimkien ukoll mal-Kunsill Nazzjonali Żgħażagħ ikkritikaw id-deċiżjoni tal-Prim Ministru Robert Abela u l-Grupp Parlamentari Laburista li emendaw il-liġi tal-inkjesti maġisterjali. Dan kif insistew illi fil-waqt li dan qed jagħti daqqa li trasparenza, il-kontabilta u s-saltna ta' dritt f'Malta, preżentament dawn id-deċiżjonijiet imbutati minn Robert Abela tolqu preċedent perikolus ħafna illi qed jeddet l-integrità tad-demokrazija f'pajjiżna. Fil-waqt illi ż-żgħażagħ saħħu illi l-poplu ħaqqu governanza aħjar spjegaw illi s-sistema ġuridika ta' pajjiżna diġà qiegħda tiffunzjona. Il-KNZ spjega illi id-dritt ta' ċittadin privat li jitlob inkjesta maġisterjali diġà joffri biżżejjed protezzjoni għal kulħadd. Dan għaliex l-artiklu fil-Kodiċi Kriminali jisħaq ċaru tont li qabel ma tinfetaħ inkjesta fuq talba tal-privat hemm proċeduri sostanzjali qabel ma maġistrat jiddeċiedi jekk jilqax it-talba jew le. Ma komplew illi bil-proċedura ġdida fil-liġi qed titneħħa kompletament l-awtonomija tal-maġistrat inkwerenti illi jiddetermina jekk hemmx loka l-inkjesta fuq talba tal-privat. Dan iddeskrivuh bħala aġir dispreġġattiv għall-irwol u l-indipendenza tal-maġistrat fil-waqt li insistew illi il-prinċipju tas-separazzjoni tal-poteri b'dan il-mod jiddajjef. Għalaqstant, wara tal-istqarrija, isib filgħodu Net News mar propju jistaqsi lis-segretarju parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ Keith Azzopardi fejn qabel xejn insista li hu qiegħed jisma' miż-żgħażagħ. Hawnhekk qegħdin qed biex tisimgħu il-kritika. Mela għandek 19 il-laqda żagħżugħ hawnhekk ma nafx hekk tixtara. Il-Kunsill Nazzjonali Żgħażagħ il-KSU qed jikkritikaw lill-Gvern fuq l-emenda tal-liġi tal-inkjesti maġisterjali qed jgħidu li tmur kontra trasparenza eċetera eċetera. Xi twieġeb? Aħna hawnhekk għandna sala ippakjata baqdiet taż-żgħażagħ, aħna qegħdin hawnhekk biex nisimgħu biex nagħtu l-attenzjoni lilhom u sabiex nimplementaw ir-rakkomandazzjonijiet l-idejat tagħhom. Madankollu meta mistoqsija għaliex il-Gvern baqa' jsabat saqajh u mhux qed jisma' minn dawn l-qdiet u insista li hemm aktar qdiet simili illi kuntenti bit-tmexxija tal-pajjiż. Nista' ngħid huwa li l-inkjesti kienu motivati minn ħdura u minn mibeda minn esponenti tal-oppożizzjoni. Kellek l-artiklu kienet jiffunzjona għandek 19 il-laqda żagħżugħ ukoll qed jgħidulek illi kienet jiffunzjona, ġifieri ma kienx hemm bżonn ta' bidla. Mela, prattikament hawnhekk jekk hawnhekk għandi 19 il-laqda li jiena nirrispetta l-opinjoni tagħhom fis-sala għandna ferm iżjed minn 19 il-laqda. Kif allega għal aktar minn darba li l-inkjesti maġisterjali tal-privat kienu qed ikunu motivati minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista, persuna tasal awtomatikament għad-domanda jekk il-Gvern Laburista u Robert Abela mexxewx bħeffa li ma bħala fuq din l-emenda fil-liġi akkosta kollox minħabba interessi partiġani. Bid-deputat tal-Labor ma jiġħaġġ. Satuhom widen. Aħna natuhom widen, aħna nisimgħu naturalment xi jkunu qed jgħidu, però lura għall-argument it-tema tad-domanda tiegħek l-inkjesti kienu immotivati minn ħdura, ejra u mibeda ġejja minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Ġifieri sar il-bidla minħabba dawn l-esponenti, saret il-bidla. U li żgur iż-żgħażagħ huma sfortunatament id-diżappuntati meta jaraw politika li hija immotivata minn mibeda, ħdura u ejra. Inti qed tgħid li l-Gvern biddel il-liġi minħabba motivazzjoni partiġana, għax minħabba l-Partit Nazzjonalista ġifieri biddel. Jien qed ngħid kulħadd jaf, kull min jirraġuna b'mod bilanċjat li l-inkjesti nerġa' nirrepeti kienu immotivati minn ħdura, mibeda u ejra politika. Għal-astant, kollox qed jindika illi kawża ta' interessi partiġjani u mhux biex jissalvagwardjaw l-interessi tal-poplu u l-familji Maltin u Għawċin, il-Grupp Parlamentari Laburista ivvota favur bidla fil-liġi għall-interessi tagħhom u ta' sħabhom. Dan minkejja l-appelli taż-żgħażagħ, akademiċi, professjonisti, ex-dekan tal-Fakultà tal-Liġi u ex-Prim Ħalfin.